4 organizzazzjonijiet li jaħdmu flimkien fl-oqsma ta' riabilitazzjoni u prevenzjoni mid-droga inaqdu flimkien sabiex b'vuċi waħda jelenkaw il-bidliet fil-kultura ta' droga u żieda sostanzjali fin-numru ta' persuni li qegħdin jużaw sostanzi illeċiti għal skop rikreattiv. Id-direttur tal-Caritas St. Nigat sostna li l-Caritas issetqa l-Fondazzjoni Oasi u l-Aġenzija tal-Psikjatrija se jtellgħu konferenza nazzjonali taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta fl-24 ta' Marzu. Dan bl-isem ta' Ngħix ħajja sana, għażla tagħna, fil-kuntest ta' mentalità li ma hemm xejn ħażin li tabbuża mid-droga. Ħassejna wkoll li ċertu enfasi għandu jkun kif ħannejnu lis-soċjetà taħseb u tirrifletti għalfejn in-nies jirrikorru għad-droga u għad-dipendenza u kif ngħinu l-tfal tagħna u min għandu problema biex ma jkollux għalfejn immisma droga. Gazz semma li fl-aħħar snin ix-xejriet ta' użu ta' droga nbidlu, madankollu dawk dipendenti fuq sustanza dom idumu sabiex jirrikorru għall-għajnuna. Fost oħrajn 9 snin sabiex wieħed isib l-għajnuna dwar il-kokaina. Naraw żieda fl-użu tal-kokaina u żieda użu tal-kannabis u sfortunatament ukoll hemm droga sintetika. Min-naħa l-oħra pereżempju f'dak li hija użu tal-eroina hemm element ta' tnaqqis jew stabilizzazzjoni, ġifieri qed naraw ħafna inqas każi ġodda. Il-konferenza se titratta wkoll l-aspett legali tad-dipendenza. Bid-direttur Gatt jesprimi l-fema li minkejja tibdil fil-liġi fl-aħħar snin, il-leġislatur għandu jkompli jiftaħ idejn il-ġudikant meta u jekk ikollu vittma ta' droga qudiemu. Aħna nħossu li l-maġistrati u l-imħalfin għandhom ikollhom iktar il-liġi tihom iktar faċilità li jarfu meta jiltaqgħu ma' user qudiemhom ikun jistgħu jarfu jiddeċidu huma ħalli daw in-nies ma jispiċċawx il-ħabs. Huwa qal li l-għan tal-konferenza huwa biex jitwassal il-messaġġ biex ħadd ma jitħajjar jagħmel użu mid-droga. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.